Ta' dari kienu jgħidu li Santa Marija f'nofs Awwissu u kulħadd jieħu li jmissu. U hekk se jieħdu dawk l-annimali domestiċi li se jaqsmu l-fliegu mal-familji tagħhom fil-ġimgħa ta' Santa Marija. Dan hekk kif għat-tieni sena konsekuttiva, is-sezzjoni tal-ħarsien tal-annimali fih dan il-Ministeru għal Għawdex nediet l-inizjattiva magħrufa bħala Pet Friendly Holiday. Għal dawk li bejn nhar it-Tnejn u l-Ħadd li ġej se jerħula lejn il-Gżira ta' Tlet Għoljiet tal-Festa Popolari ta' Santa Marija, il-Ministeru se jieħu ħsieb li jipprovdi ilma adekwat għall-annimali domestiċi fit-terminals kemm taċ-Ċirkewwa kif ukoll dak tal-Imġar. Dan qed isir biex dawn l-annimali jkunu jistgħu jixorbu u jtaffu ftit misħana qalila li taħkem matul is-sajf. Kull persuna li se taqsam minn Malta lejn Għawdex matul il-ġimgħa se tingħata biljett li jrid jiġi ppreżentat lill-uffiċjali tal-GoZo Channel. Apart il-biljett, is-sidien tal-annimali domestiċi se jingħataw ukoll fuljett ta' informazzjoni fuq dan is-suġġett. Waqt it-tnedija ta' din l-inizjattiva, il-Ministru għal Għawdex saħqet illi fis-sajf hemm tendenza li iktar annimali jiġu abbandonati u s-sezzjoni tal-ħarsien tal-annimali ġiet attrezzata kemm bir-riżorsi umani u bl-għodda neċessarja biex taqdi l-funzjonijiet tagħha bl-iktar mod effiċjenti. Hija inizjattiva li permezz tagħha nkunu qed nassiguraw illi l-saħħa u l-welfare tal-pets kun qed tiġi salvagwardjata, però wkoll biex inqajmu iktar kuxjenza u għarfien fuq id-drittijiet u s-saħħa tal-annimali.